Skont l-aħħar ċifri tal-Kummissjoni Ewropea dwar il-fuel, il-prezzijiet tal-fuel għal konsumatur f'Malta huma fost l-ola fl-Unjoni Ewropea. Il-President tal-Automobile Club Malta, Alfred Farrugia, qal li 19 il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea ibbiegħu il-petrol orħos minn pajjiżna. L-orħos prezz fl-Unjoni Ewropea u tal-Bulgarija fejn il-petrol jinbieħ għal ftit inqas minn 98 ċenteżmu l-litru. Il-prezz jinkludi wkoll is-sisa u taxxi oħrajn. Min-naħa l-oħra l-petrol f'Malta jinbieħ għal prezz ta' €36 li huwa mill-prezz ta' diversi pajjiżi fosthom l-Awstrija, il-Belġju, il-Bulgarija, il-Ġermanja, il-Lussemburgu, Spanja u r-Renju Unit. Alfred Farrugia qal li fejn jidħlu t-taxxi fuq l-importazzjoni u l-beħ tal-vetturi tal-fuels Malta hija l-ar fl-Ewropa. Is-sitwazzjoni hija qar meta wieħed jara l-prezz tal-petrol mingħajr it-taxxi u s-sisa. Fil-fatt il-prezz tal-petrol f'Malta mingħajr taxxa u ta' 60.3 ċenteżmu kull litru li huwa l-ogħla prezz fl-Unjoni Ewropea. Min-naħa l-oħra l-prezz bla taxxa fil-Bulgarija u ta' 45.2 ċenteżmu kull litru. Il-prezz medju tal-petrol bla taxxa fl-Unjoni Ewropea u ta' 48.4 ċenteżmu kull litru, 12 ċenteżmu għal kull litru inqas mill-prezz f'Malta. Edni Farrugia staqsa xi profitti qed tagħmel l-Enemed fuq il-beħ tal-petrol f'Malta. Għal dak li għandu x'jaqsam ma' diesel, 16 il-pajjiż tal-Unjoni Ewropea ibbiegħu id-diesel bi prezz orħos minn Malta. Ir-regolatur ta' servizzi ta' enerġija u l-ilma jgħid li s-suq tal-fuels Malta hu liberalizzat. Alfred Farrugia qal li r-realtà hi li l-Enemed biss timporta, taħżen u tbieħ il-fuels Malta li effettivament ifisser li hi monopolju għax il-kumpaniji l-oħra huma involuti fil-bunkering u mhux fis-suq lokali.